Il-Partit Nazzjonalista huwa partit li se joffri soluzzjonijiet u li jieħu interess fil-ġid tal-pajjiż kif ukoll fl-ekonomija. Dan intqal mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'laqgħa mal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA. Waqt din il-laqgħa l-MHRA kellu l-opportunità li titkellem rigward l-isfidi preżenti dak li qed jaffaċċjaw bħalissa fosthom in-nuqqas ta' ħaddiema, l-innovazzjoni, is-sitwazzjoni tal-irmolta, l-infrastruttura kif ukoll il-mużika għolja li qed tindaq bħalissa fil-Belt Valletta. Il-kap eżekuttiv tal-MHRA Tony Zaras qal li l-linja nazzjonali tal-ajru ma tistax tfalli hekk kif għall-Gżejjer Maltin il-konnettività hija essenzjali. Huwa qal ukoll li se jkun qed isir żball kbir jekk il-ħsieb u li tagħlaq il-linja tal-ajru u tinfetaħ oħra daqs kieku qatt ma ġara xejn. Barra minn hekk huwa ħeġġeġ għal strateġija nazzjonali sabiex din il-linja tal-ajru teleb l-isfidi kollha u tibqa' topera. Min-naħa l-oħra kienet diskussa wkoll il-problema ta' nuqqas ta' riżorsi umani. Bernard Grech qal li bħalissa qed ikun hemm tibdil spiss ta' ħaddiema li qed taffettwa s-setturi kollha, inkluż dawk tal-avjazzjoni. Preżentament diversi nies qed jiġu f'pajjiżna għall-impjieg iżda jitilqu wara ftit xhur biss. Dan qed jiġri minħabba diversi raġunijiet, fosthom nuqqas ta' instabilità f'ċertu xogħlijiet u nuqqas kbir fil-pagi. Bernard Grech qal li se jibqa' jisma' dawn is-sfidi biex fuq kollox ikunu meluba. Il-Partit Nazzjonalista tenna li jeħtieġ inizjattivi ġodda sabiex jiġu aktar ħaddiema f'pajjiżna iżda fuq kollox jibqgħu jaħdmu f'pajjiżna fit-tul u li jservi wkoll ta' investiment fejjidi fl-ekonomija Maltija. Jakkumpanjaw il-kap tal-Partit Nazzjonalista tul din il-laqgħa kien hemm id-deputati Nazzjonalista Jerome Caruana Cilja u Ivan Castillo.